Il-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Cliff Tingrima nieda l-prospektus tal-Iskola Sekondarja Ola Giovanni Kurmi tan-Naxxara l-sena skolastika li jmiss batta korsijiet ġodda. Dan il-prospektus jara kif din l-istituzzjoni edukattiva post-sekondarja qed tipprovdi żvilupp sħiħ tal-abbiltajiet tal-istudenti għax ipoġġihom fiċ-ċentru biex jirrifletti l-aspirazzjonijiet tagħhom. Fil-fatt il-prospektus mfassal fuq il-ħtiġijiet tal-istudent prospettiv tal-Iskola Sekondarja Ola biex joħroġ l-aħjar elementi edukattivi tagħhom. Dan huwa frott il-ħidma ta' l-istaff illi jaħdem bla qiegħda hawnhekk, nies professjonisti illi waqt li għadna f'din is-sena akademika diġà qiegħed iniedi tal-prospett tas-sena akademika illi jmiss. U allura dan jagħti aktar opportunità u aktar żmien lill-istudenti u l-familji tagħhom sabiex jippjanaw il-perkors edukattiv tagħhom din l-istituzzjoni edukattiva illi qed toffri toroq oħra lill-istudenti sabiex jilħqu il-potenzjal sieħ tagħhom u propju jkomplu fil-perkors akademiku tagħhom. Il-prospektus joffri gwida l-istudenti li għandhom kemm temmew is-sekondarja dwar varjetà ta' korsijiet ta' studju bi programmi informali u attivitajiet li jiġu organizzati b'mod regolari f'dan il-kampus. Anna Spiteri Mejla, il-kap tal-Iskola Giovanni Kurmi, spjegat li f'dan il-prospektus hemm ukoll żewġ korsijiet ġodda bħala parti mill-missjoni tal-istituzzjoni biex tkompli tagħti aktar opportunitajiet lill-istudenti. Per eżempju, studenti internazzjonali li jkun joqoshom jakkwistaw ċertifikati fil-livell 3. Aħna wkoll nistgħu nofrulhom il-programm il-ġdid, wieħed mill-programm il-ġodda tagħna GEM 16 program biex huma wkoll jistgħu jpoġġu għal eżamijiet fil-livell 3 u allura jkunu eventwalment jistgħu anke jipprogressaw biex jistudjaw suġġetti fil-livell 4. Bil-għan li jiksbu iżjed għarfien dwar dak li qed toffri l-higher secondary, studenti prospettivi qed jiġu mistiedna jattendu Open Day li sessir nhar il-ġimgħa li ġej fejn ukoll se jingħataw pariri mingħand it-tim tal-guidance u l-counseling tal-iskola. L-applikazzjonijiet tas-sena akademika ġdida mistennija jiftħu fil-21 ta' Lulju.